Wara li l-Prim Ministru Robert Abela prova jeħles mill-Ministru Ian Borch u jaħbih mix-xena lokali, il-faxxa ta' Muscat qed timbotta lill-Ministru tal-Affarijiet Barranin biex jilħaq flok Chris Fearn bħala deputat mexxej tal-Partit Laburista, pożizzjoni li tpoġġi lil wieħed mill-alleati ta' Joseph Muscat propju ma' ġenb Robert Abela. Mhux esklus li l-eks Ministru tat-Toroq il ħalla lil dan is-settur fi kriżi jiġi kontestat, tant illi t-tlieta l-Ministru Jonathan Attard u lanqas il-Ministru Silvio Xkembri ma eskludew li jitfgħu isimhom fit-telli għal Deputy Leader. Bil-Ministru tal-Ġustizzja insisti li d-deċiżjoni tiegħu se tkun fl-aħjar interess tal-partit. Kontesta l-Deputy Leader. Se jtieħdu d-deċiżjoni tlaqgħu interess tal-partit biex huwa l-partit illi jibqa' jkollu soluzzjonijiet għal dan il-pajjiż. Allura se tikkontesta jew le? Se tikkontesta l-Deputy Leader? Bonġu għalikom. Se tappoġġjah li jimbord. Inti ħadd tikkontesta l-Deputy Leader. Dak id-deċiżjonijiet imbagħad wieħed meta jasal għalihom jisemmihom iktar quddiem ta'. U jekk jikkontesta jimbord ħadd tissapportjah? Jien kun nissapporti għal kull persuna li toħroġ mill-Partit Laburista. Se tikkontesta l-Deputy Leader? Sa naraw. Tkun qed tikkontesta l-Deputy Leader? Le. Se tikkontesta l-Deputy Leader? Importaw. Sinifikanti l-fatti li l-Ministri Chris Bonnitu Rodrigue Galdes u lanqas is-Segretarju Parlamentari Alison Zera Faċivelli ma wieġbu għad-domanda ta' Net News jekk humiex lesti appoġġjaw lil Ian Borch għal Deputy Leader. Se tikkontesta l-Deputy Leader? Le, dilabdat. Appoġġjah li jimbord. Dak li nagħmlu aħna niddeċidu internament fil-partit, so s'issa m'hemmx kandidati, jiġifieri. Se tappoġġjah li jimbord jekk jikkontesta l-Deputy Leader? Nibqgħu ngħidu l-aħjar deċiżjonijiet. Naħseb ħanaraw minn ħajkun hemm m'għadix għalfejn le Ian huwa persuna validissima ħafna. Naraw minn ħajkun hemmhekk imma naħseb illi qiegħed f'pożizzjoni idonea biex ikun jista' jservi dik il-kariga. Ħadd appoġġjah li jimbord? Id-dati tal-Konferenza Ġenerali Laburista illi fija se jsiru l-elezzjonijiet tal-karigi ta' deputati mexxejja u ħatrit oħra fl-amministrazzjoni tal-Partit Laburista huma bejn it-13 u l-15 ta' Settembru li ġej.